Id-deputat nazzjonali Statoni Bedżina mandu l-ebda responsabilta politika xjerfa. Hekk iddikjara l-kap nazzjonalista Adrian Delija meta saqsejnieh dwar jekk u jsejħu passi fil-konfront ta' Toni Bedżina. Memm ebda responsabilta politika f'dak li għandu jitrefa. Din il-ġimgħa il-qorti tal-appelli konfermat li Toni Bedżina qabbad ħaddiema tal-gvern jagħmlu xogħol fil-każin nazzjonalista taż-żurri bl-aħlas. Bedżina ġie lil dawn il-ħaddiema jiffirmaw dikjerazzjoni falsa li mhux vera wet u xogħlijiet fil-każin. Aġir mhux gravi għal Adrian Delija li mhux se jġiegħel lil Toni Bedżina jerfa' xi tip ta' responsabilta u se jibqa' fil-grupp parlamentari nazzjonalista. Fil-ħajqpa fih dan il-grupp parlamentari mhux ħaġġelu jerf. B'mod assolut. Fis-sentenza tal-appell, l-imħallef Anthony Ellul sostna li dan mhux il-mod kif isiru l-affarijiet u l-ħaddiema kellhom jitħallew liberi li jagħmlu dikjerazzjoni huma. Sostna li l-ħaddiema affirmaw u konfermaw id-dikjerazzjoni bil-ġurament kontra album. L-imħallef qal li Toni Bedżina għandu jara fl-iżbalja u inqas jagħmilha tal-vittma jkun aħjar. Adrian Delija li huwa wkoll il-kelliem tal-governanza t-tajba reġa' tilef test ieħor u se jħalli d-deputat Toni Bedżina li ġie l-ħaddiema tal-gvern jiffirmaw dikjerazzjoni falsa fil-grupp parlamentari nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.